biex il-ħin ma jkun rodlok ħajr li tajt ħajtek għalija. Inti tixxotta d-dmuħ tiegħi, tweżilni fil-waqt itqal, tagħti widen għall-qrib tiegħi u tilqa' fl-imkiedma tiegħek l-uġigħ tiegħi wkoll. Inti tafa sew l-qalb tiegħi imtaqla, imma menija f'imħabbtek u tenni nilqa' liebes tal-ħajja. Ta' spiss naħseb fil-batija tiegħek u niġi biex insawwaq tiegħi wkoll f'riġlejk. U int qiegħed idej fuqi u tfarraġni, iddew il-ġrieħi tiegħi bl-imħabba tiegħek. Tilqani f'dirajk u ddewwaqni l-ħniena ta' qalbek tħeġġeġ għalija.
issa wkoll ġejt imħabbad fuq qalbek u nixtieq nitolbok il-grazzja li nħobbok wisq iżjed. Ismani u mulej, jekk dak li qed nitlob jaqbel mar-rieda tiegħek. Ġesu, ma' ġembek hawn l-Omm tiegħek. Ilqgħu fi ħdankom lil dawk kollha li qed ibatu u kunu għalihom il-faraġġ u t-tama. Dan nitolbuh bl-istess Kristusi. Dal-misteru marku tejja Kolla